Fl-aħħar jiem sar magħruf li għal kull 5 appartamenti li jinbieħu l-gvern jieħu taxxa daqskemm jiswa appartament wieħed, li fi kliem sempliċi jfisser li l-prezz finali ta' appartament li jinxtara ikun jinkludi eluf ta' euro f'taxxi lill-gvern. Naħareġ mistqarrija li għamel il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżvilupp Michael Stivala waqt li kien qed jiġi imniet in-National Building Council, kunsill li se jassigura livell għoli fl-industrija tal-kostruzzjoni u l-bini. Wieħed minn kull 5 appartamenti li jbieħ imorru għat-taxxi. L-industrija tagħna tikkontribwixxi għall-ġbir tal-gvern u li daw l-ġbir tal-gvern fl-aħħar mill-aħħar imur għas-social services, għall-edukazzjoni. Allura li l-industrija tagħna tibqa' taħdem kif suppost u tibqa' tikber huwa fl-interess ta' kulħadd. Permezz ta' din l-istqarrija Michael Stivala rrid ifakkar li l-gvern li bħalma l-poplu Maltu Għawċ qed jagħmel semu meta jħallas it-taxxi kollha meħtieġa, bl-istess mod il-gvern għandu jassigura li l-industrija tingħata l-importanza kollha meħtieġa sabiex ma nibqgħux naraw aktar inċidenti fis-settur tal-kostruzzjoni. L-aktar każ riġenti kien dak li seħħ fil-Gżira fejn fortunatament ħadd ma weġġa. Iżda, mhux l-istess jista' jingħad għal kollas tal-binja f'Kordin, li ma każ kien ħalla numru ta' ħaddiema jsofru minn xi ġrieħi gravi u t-telfa taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk fejn nispiċċaw dejjem nimlew il-karti, imma ir-riżultat dejjem qed jibqa' l-istess. Aħna lesti li nagħmlu l-riformi li hemm bżonn, fosthom pereżempju iktar regolizzazzjoni għal setturi fl-industrija tagħna, pereżempju riċenti daħlet il-liċenzja tal-kuntratturi. Aħna dik hija riforma importanti, aħna sa qabel ma daħal dal-liċenzjar, konna din naħdmu b'liċenzjar li kien liġi ta' 150 sena ilu. U għandek ħafna sezzjonijiet fl-industrija tagħna li m'għandhomx liċenzjar bħal kaħħala, bħal tal-madum, li daw fl-aħħar mill-aħħar huma kollha sezzjonijiet fl-industrija li jaffettwaw in-nies. Kristin Mamo għal Net News.